Sakemm nibqa' Prim Ministru jien l-ebda mara mhux se tingħata sentenza ta' ħabs effettiva minħabba xi każ relatat ma' abort. Dan intqal mill-Prim Ministru Robert Abela waqt li wieġeb sensiela ta' mistoqsijiet mill-ġurnalisti b'referenza għal każ ta' mara li ngħatat sentenza ta' 18-il xahar ħabs sospiżi għal 3 snin wara li ammettit ma' tabib li ħadet pillola biex ittemm it-tqala tagħha. Dr. Abela qal kif fil-waqt li ma jemminx li għandu jkun hemm pena ta' ħabs, possibilment għandu jkun hemm pena kalibrata fil-każ, fosthom billi l-mara tingħata xogħol fil-komunità. Ma nemminx li pjena ta' priġunerija kemm jekk sospiża u kemm jekk effettiva hija l-pjena indikata għal dawn iċ-ċirkostanzi għax ikollok ħafna elementi warahom illi titpoġġi lilek innifsek fiż-żarbun tal-persuna konċernata u fit-trawmi li tkun għaddejja minnhom u għalhekk jiena nkun propens hemmhekk ħanitkellem għalija imma nemmen ħafna f'dan illi qiegħed qed ngħid illi l-Kabinett jikkunsidra illi jkun hemm riforma tal-pjena għal waħda li tkun aktar kalibrata u waħda li tot aktar għaċ-ċirkostanzi tal-każ. Ġifieri hemm għażliet li huma differenti, jista' jingħata community work, tista' tingħata libertà kondizzjonata, tista' tingħata probation order, però nkun ċar ħafna li ma nemminx illi mara qatt għandha tingħata pjena karċerarja fuq dan ir-reat. U żied jispjega kif dan ma jfissirx li se jkun hemm depenalizzazzjoni jew dekriminalizzazzjoni, hekk kif m'għandux jintmess il-kodiċi kriminali. Ma jfissrux li ħajkun hemm depenalizzazzjoni jew dekriminalizzazzjoni u m'għandix għax jintmess il-kodiċi kriminali, però nemmen illi bħala gvern ma nistgħux naċċettaw sitwazzjoni li għal darb'oħra mara ġiet ikkundannata għal priġunerija bħala pjena. Il-Prim Ministru temm jispjega li l-liġi Maltija toffri sensiela ta' pieni alternattivi u bekk f'każ li jkun hemm bidla fil-pjena is-sentenza ma tiġix maħfura, iżda tiġi sostitwita biex tkun waħda kalibrata u aktar ekwa maċ-ċirkostanzi. Hemm pieni alternattivi, il-liġi tagħna tipprospetta pieni alternattivi u għalhekk jekk issir applikazzjoni għal maħfra skont il-Kostituzzjoni mhux qed ngħid li se jkun hemm maħfra mill-pjena imma sostituzzjoni tal-pjena. Jiġifieri li l-pjena tkun waħda kalibrata, tkun waħda aktar temperata għaċ-ċirkostanzi anke biex niżguraw illi ebda mara ma tibża tmur tieħu il-kura li tkun teħtieġ meta tpoġġi lilha nnifisha f'ċirkostanzi bħal dak li ġara fil-każ tal-bieraħ.